3 snin mexxej tal-Partit Laburista, 3 snin ta' mexxej deċiżiv fi żminijiet ta' sfida, iżda wkoll żminijiet meta komplit tikber il-fiduċja f'pajjiżna. Minn pandemija għal gwerra fl-Ewropa u kriżi fil-qasam tal-enerġija għal żmien ta' tkabbir ekonomiku u fejn il-qatt niżel fl-inqas livelli fl-istorja. Dan waqt li Malta għaddiet minn elezzjoni ġenerali li fiha il-poplu tal-ewwel mandat lil Roberta Bela. Mandat b'saħħtu li jibqa' mniżżel bħala l-akbar wieħed fl-istorja ta' Malta sovrana. Ħallum 3 snin, Roberta Bela inħatar id-9 mexxej tal-Partit Laburista. Fl-ewwel jum tiegħu bħala mexxej huwa indirizza lil partitari waqt il-Kungress tal-Partit Laburista u għadda messaġġ ta' għaqda. Ejja ħalli flimkien inkomplu nsaħħu lill-partit, flimkien insaħħu lill-pajjiż, partit wieħed, pajjiż wieħed, poplu wieħed, aħna il-koll ulied familja waħda. Roberta Bela, il-mexxej li stabbilixxa ruħu bħala il-Prim Ministru ta' pajjiż li għadda minn pandemija u ħareġ b'saħħtu aktar minn qatt qabel bl-ispalla li joffra lill-familji u lin-negozji. Il-Prim Ministru qed jagħti stabbiltà u serħan il-moħħ bl-investiment fin-nies meta żamm stabbli wkoll il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fjuwil. Il-Partit Laburista taħt it-tmexxija ta' Roberta Bela baqa' jiġġedded, jissaħħaħ iżda fuq kollox baqa' l-akbar forza progressiva u magna ta' idejat favur il-ġustizzja u r-riformi soċjali. Dr. Bela mexxa il-Partit Laburista fil-100 anniversarju mitwaqqif tiegħu u taħt it-tmexxija tiegħu tnediet l-inizjattiva mit-tidea dik li minna ħarġu wkoll l-1000 proposta fil-manifest elettorali Malta flimkien. Il-proposti li issa bdew jieħdu sura ta' miżuri li se jwasslu għal futur sabiħ fosthom l-investiment ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin sabiex pajjiżna ikonna aktar spazju ħodor u miftuħa huwa l-akbar investiment ambjentali fl-istorja. Roberta Bela mexxej tal-Partit Laburista ġiet imwiegħda wkoll il-garanzija għat-tfal wiegħda li bdiet titwettaq anke bil-budget għal din is-sena fejn il-familji qed jirċievu żidiet fiċ-Children's Allowance fost miżuri oħra li se jibdew igawdu it-tfal u żgħażagħ fl-iżvilupp edukattiv tagħhom. Twettqet ukoll il-wiegħda li fl-ewwel mitjum ta' gvern ġdid tiddaħħal liġi aktar b'saħħitha tal-IVF sabiex aktar koppji jsiru ġenituri f'pajjiżna stess. Għal Roberta Bela, il-fiduċja fil-Partit Laburista għandha tissarraf f'aktar ħidma għal ġid tal-familji Maltin u Għawġin. Il-poplu wera bis-saħħa li għandu fiduċja f'pajjiżna u li jrid jibqa' miexi l qudiem. Dil-fiduċja b'saħħitha irridu nrodduha lura f'ħafna umiltà u f'ħafna iktar ħidma. Inwedkom ħafna iktar ħidma minn qalbi. F'konferenza ġenerali straordinarja wara l-elezzjoni ġenerali, id-delegati tal-Partit Laburista ikkonfermaw b'vot b'saħħtu it-tmexxija tal-partit. Roberta Bela, Chris Fern u Daniel Mikallef kisbu appoġġ b'saħħtu sabiex ikomplu imexxu lill-Partit Laburista. L-amministrazzjoni tal-Partit Laburista komplit bil-laqat kontinwi tagħha mad-delegati u attivisti tal-partit. Hawnhekk il-Prim Ministru kellu messaġġ ċar dak tal-importanza li l-Gvern ikun viċin in-nies u li jkun sensittiv għar-realtajiet tan-nies. F'Novembru, il-mexxej Laburista Roberta Bela indirizza il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista bit-tema Fiduċja f'pajjiżna u għattenna li l-fiduċja li tal-poplu l-Partit Laburista titfa' aktar responsabilità biex jaħdem iżjed favur il-ġustizzja soċjali. Futur sabiħ għax għandna fiduċja f'pajjiżna. Fiduċja f'pajjiżna billi ngħinu lin-negozji jinvestu, nieħdu ħsieb l-anzjani tagħna, ngħinu liż-żgħażagħ iwettqu l-ħolm, ma nħallu ebda tifel jew tifla jaqgħu lura u ma nistrieħu qatt fuq dak li ksibna
Għalhekk aħna il-Partit tar-Riformi, aħna l-Partit tal-Ġustizzja Soċjali, aħna l-Partit tal-Aspirazzjoni. Fuq dawn se nibnu futur sabiħ f'Għawdex u Malta tagħna, il-pajjiż li tant inħobbu, il-pajjiż li għandna fiduċja fih.